Wara li qed jagħmlu minn kollox sabiex Adrian Delija ma jibqax kap nazzjonalista u sfiduċjawh 4 darbiet, issa ir-ribelli għadhom ma rnexxilhomx jingħaqdu wara kandidat wieħed sabiex jipprova jeleb lil Delija. It-tlieta id-deputati ribelli kellhom ġurnata oħra tal-laqgħat li minnhom ma ħareġ xejn għax għadhom ma rnexxilhomx jingħaqdu wara kandidat wieħed. Sorsi li tkellmu mal-Malta Today qalu li d-deputati ribelli jridu lil xi ħadd li jkun jista' jirbaħ lil Delija u jagħti ċans lil Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni. Għalhekk qed jippruvaw jingħaqdu wara kandidat wieħed. Is-sors tal-Malta Today żied jgħid li d-deputati ribelli jridu kandidat li jirnexxielu jnaqqar mill-voti ta' Delija. Fuq quddiem li jintgħażlu mill-fazzjoni Busuttil hemm Bernard Grech u Roberta Mezzola. Il-Malta Today żidet tirrapporta li Delija diġà għandu 44% tal-kunsilliera u jekk joħorġu iżjed minn kandidat wieħed fisem il-fazzjoni Busuttil, Delija se jkollu kważi ċertezza li se jtellaq l-aħħar tellieqa quddiem it-tesserati. B'hekk nifhmu li ta' Busuttil ma jridux iżjed minn kandidat wieħed fisimhom biex il-voti ma jinqasmux u b'hekk jakkwista Delija. Għalhekk id-deputati li sfiduċjaw lil Delija jidher li remmu kompletament lid-deputat Teresa Comodini Kakija, dik li għall-ewwel riduha kap tal-Oppożizzjoni, iżda issa ma jriduha b'xejn biex tmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu mal-Malta Today qalu bħal dak li rrappurtat il-Gazzetta Kulħadd nhar il-Ħadd li għadda li Teresa Comodini Kakija tinsab iddispjaċuta li d-deputati ħbieb tagħha issa injorawha kompletament u wasruha bħall-lumija. Fost dawk li issa ma jridx lil Comodini Kakija hemm Jason Azzoppardi li kmien il-ġimgħa l-oħra mar jikkonfoffa ma' Bernard Grech sabiex jgħinu jirbaħ u jsirlu kap nazzjonalista.